U evidenti li jem konfoffa Konrad Mizzi u l-Partit Laburista ta' Roberta Bela, la darba l-membri tal-gvern fil-Parlament, et jibqaw jiddefendu l-ex-ministru Laburista u ma jridux li l-Parlament jitolbu jiexet u il l-Komitat għal-Kontijiet Publiċi. Ek id deputat nazjonalista Beppe Fene Kadami, ju kolli ċermen tal-PAC, matul konferenza tal-ahbarijiet, fid-dawl tal-fat li Konrad reġa reġa' deċida li jahrap mill-skrudinju tal-Komitat. Fil-fat fuq Facebook, l-eks ministru laburista ħabbar li ju disponibli li jattendi għallaqa tal-PAC iżda mit-3 ta' novembru l-qoddim jiġifieri ġimgħa u nofs oħra. Dwar dan qal li mhux aċċettabbli li issa Konrad Mizzi informa l pac li jum msifer minkejja il l-ġimgħa li għaddiet kien għal li se jattendi. Għal daqsant il-deputat nazjonalista stalsa xiaf l eks deputat meċċej dwar il partit laburista u l-involviment Roberta Bela u dawk da madwaru meta l kien il-konsulenta Joseph Muscat f'Kastilja. Beppe Feneka Damitenna li deputati nazjonalisti se komplu jaraw li l-verità dwar l-elektrogas toħroġ kollha. Juni jeseri ħafna u koll għax hemm l-element ta' kriminalità. Nena muwix bitċa negozju li marret ħazin. Dan huwa proċess, dan huwa negozju korrotta il-li fija il-nifissa ija kriminali. Il-li fija il-nifissa titlop il-li il-pulizija f'tana il-pajis jinvestigaw. Jinvestigaw il konrad mitzi, jinvestigaw il-kull min bil subajħ f'dana il-proġet. Bid-dekjarazzjoni tijaw fuq Facebook, dak li kien il-deputat stilla tal-Partit Laburista, għazell li għahli ġimawna f'soħra, li ma jwagġibx id domandi dwar il-kontrat skandalus tal elektrogas li anke kien mill-Auditor Generali il-konferenza tal aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mid-deputat nazjonalista Kere Kwilina li fakkar kif dan il-proġett skandalus wassal, wassal o il se suqsiet, il kola, il mohmi, u se jkompli wassal għal kontijiet u tal-enerġija u għall id deputati nazjonalisti se jkunu qed jistaqsu mijiet ta' mistoqsijiet biex toħroġ il verità kollha dwar dan il-proġett li kien moħmi u maħdum kollu mill-Partit Laburista sa minn meta fil-Gvern fl-2013. Aħna rridu li jiġi jiexet u tal dal-kumitat, ser nibqaw ninsistu illi jiġi u il kumitat ikun meta jkun aħna l-estin il-taqaw, l-lum, l-estin il għada, kull-ġurnata ta' dil-ġima, inklusi s-sibtu l-ħat, biex nisguraw li konna il jiġi u u jwieġeb id-domandi. Minnaħat deputat nazjonalista Rajin Kallu staqsa xin il-pozizjoni tal-Ministru Atwali tal-Enerġija Mirjem Dalli u dan l-iskandlu meta jik emmila fil-kabinet kul ma għamlet kimbis Musical Chairs fit tmexxija tal enemalta u tenna li Roberta Bela unkwetat li jakon Redmitsi jitħalla jixet tizdidlu l-possibilta li l-50 miljon euro misruqa min il-poplu jintraddu lura ċaħġa li partijt nazjonalista l-esti għax mux marbut ma minun volut f'dan l-iskandlu. Roberta Bella tjażel illi kun ta' spalla ta' furċina għal Konrad Mitzi għal i xjaf. Illi Konrad Mitzi jirne xilub xie moti għu jasal uddimna biex iċet ser toħroċ ħafna niktar veritajiet li bija inkomplu nikkonfermaw għal fejn edin tħalsu iktar fil-kontijiet tad dawl taħkom. It-let kellima tennew it-ħassib tagħhom għalix fi stess il-Prim-Ministru għabela u dawk madwaru f-ħassilja ħallu din il-konfoffa tib u ma jħallux li toħroċ il-verita kolla. <'kum>